Il-Gvern Soċjalista tilef ir-ruħ soċjali u għandu biss il-kilba għall-poter. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt attività politika f'Ħattart bit-tema flimkien għal pajjiżna. qal li rapporti internazzjonali u Ewropej wieħed wara l-ieħor qegħdin jikkundannaw lill-Gvern Soċjalista li m'għadux ir-rieda li jiġġieled il-korruzzjoni b'serjetà. U qal li l-Maltin u l-Awċin qegħdin iħallsu prezz għoli għall-korruzzjoni. Dan għaliex il-korruzzjoni qed tiġi tiswa lill-poplu Malti aktar minn 725 miljun euro fis-sena. qal li kieku m'hawnx din il-korruzzjoni nkunu nistgħu ngħinu l min jeħtieġ il-mediċini, min għandu bżonn il-housing soċjali u nagħtu s-sosten lil min għandu bżonn. Hemm prezz għall-korruzzjoni. Jekk tevalwah b'mod xjentifiku dak il-prezz jiswa bejn 750 miljun fis-sena. Mela nipprovaw nfehmu lin-nies x'inhi l-korruzzjoni. Il-korruzzjoni tfisser illi dak li ma jistax jixtri l-mediċina, jekk ma jkunx hawn korruzzjoni f'pajjiżna, nistgħu nipprovdulu il-mediċina li għandu bżonn. qal li dwar il-korruzzjoni mhux biss għandhom jittieħdu l-passi imma li kieku tiġi miġġielda b'serjetà nkunu nistgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji, tal-ħaddiema, taż-żgħażagħ u tal-anzjani. Huwa qal li ta' kuljum qiegħed jiltaqa' man-nies li jispjegaw l-esperjenzi tagħhom ta' kuljum, pensjonanti li mhux qed jaslu sal-aħħar tax-xahar għax il-pensjoni mhix adekwata, anzjani li mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja u li ma jistgħux jixtru l-mediċini u l-affarijiet essenzjali. qal li qed jiltaqgħu wkoll ma' sidin ta' negozji li mhux sejrin tajjeb u SMEs li qed ibatu u mhux ilaħqu. Kompla li f'pajjiżna terġa' jolli rasu l-prekarjat biż-żieda fil-ħaddiema barranin li mhux qed jikkontribwixxu lejn l-ekonomija u li qed iwasslu biex iċ-cheap labor jolli rasu. Qal li żgħażagħ Maltin qed jispiċċaw jikkompetu mal-ħaddiema barranin u jispiċċaw huma wkoll fil-morsa tal-pagi baxxi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali qegħdin iwasslu l-messaġġ tan-nies kuljum. Nistgħu nirraġunaw illi mhux sa nbidlu l-gvern. Imma jiena konvint li anke jekk maħniex qed nivvotaw biex inbidlu l-gvern, kapaċi nbidlu l-attitudni tal-gvern. Kapaċi nagħtu messaġġ illi l-arroganza tal-gvern jekk nitħattu kollha f'daqqa, jekk inqumu kollha f'daqqa, jekk nitkellmu bleħen wieħed, inrażnu din l-arroganza. Il-laqgħa kienet indirizzata wkoll mill-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus li fakkar li xogħol ewlieni ta' MP u li jikkonfermaw u jemendaw il-Baġit Ewropew u Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista fil-passat diġà għamlu dam suċċess. Dan b'kuntrast ma' attitudni disfattista tal-gvern li diġà rassenja ruħu li mhux se jikseb pakkett finanzjarju tajjeb bħalma kien kiseb il-gvern immexxi mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Tkellem ukoll is-Sindku ta' Ħattart Stefan Kordina fejn qal li ħidma fil-Kunsill Lokali titlob impenn u sagrifiċċju u awgura lill kandidati li se jikkontestaw din l-elezzjoni u rringrazzja lill kunsillieri li mhux se jerġgħu jikkontestaw. Huwa appella biex il-votanti Saraċini joħorġu bi ħġarhom jivvotaw u tenna l-impenn li l-Kunsill Lokali ikompli jaħdem bl-istess enerġija favur ir-residenti.